Għajnejn l-Ewropej illejla se jkunu fuq il-finali tal-Eurovision Song Contest. Wara li nhar it-tlieta kien hemm l-ewwel semifinali u l-ħamis it-tieni semifinali fejn kollox għaddew 20 kanzunetta għall-finali. Illejla jkun magħruf min se jkun ir-rebbieħ ta' dan il-Eurovision. Minħabba li pajjiżna rnexxielu jgħaddi għal dan il-Eurovision, l-istennija għal-lejla hija waħda kbira. Ħafna jkunu dawk li finali bħal din isegwuha id-dar flimkien ma' grupp ta' ħbieb. Oħrajn jażlu li jsegwu l-finali tal-Eurovision Song Contest f'xi stabilliment tal-ikel jew tax-xorb. Noqtu klient tal-Eurovision. Eurovision u Malta sar attraction isu l-avveniment li kulħadd ifittxu l-Eurovision ta' Malta li jsir fil-bidu tas-sena u data f'Mejju li jsir dak u ovvjament. Avveniment bħal dan jgħin ħafna lill istabbilimenti tal-ikel u tax-xorb. Bħallum bħal nhar ħamis li għadda aħna ma naħdux bookings għax nagħmluha first come first serve dir-raġuni li nis jiġu xej tard u mbagħad ikun xej panic dollar nis jaħsbu kmin biex takkomoda kulħadd xi kultant impossibbli. U jkun hawn dal-entużjażmu dal-sinerġija bejn nies, ovvjament kulħadd patriotiku f'avveniment bħal dan. Matthew Paċ, sit ta' restaurant fuq il-Line, jispjega l-atmosfera li jkun hemm fl-istabbiliment bil-Maltin kollha wara l-kantant Malti. Ristoranti jgħinna ħafna ristoranti il-bars l-nies joħorġu jieħdu spunt mid-Eurovision biex jifrekwentaw iktar il-postijiet tal-catering, naturalment tgħin ħafna il-sales tagħna, speċjalment aħna qegħdin marsa skala u post turistiku. Madankollu nistgħu ngħidu li l-Eurovision Song Contest huwa opportunità biex il-poplu kollu jingħaqad. Il-kol wara l-kantant Malti Gianluca Bezzina.